Insellimlek u nilqek għal-programm ieħor. Sejjaħtilkom ħbieb, il-paċi miegħek. Nibdew billi nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Insellimlek Romina u nirringrazzjak tas-sem li tagħti bil-qalb hekk umana waqt dan il-programm. Insellimlek Sister Teresa, skużani għax kont nirranġa CD. U l-istemmija ta' Radio Marija nixtieq infakkar l-istemmija li iżjed il-qudiem ser niftħu l-linja ta' telefon. Tistgħu teħdu nota minn issa tan-numru li huwa 21453-10453-106. Napprezzaw ħafna jekk il-telefonati jkunu relatati ma' suġġett li tkun qed titkellem dwaru Sister Teresa. Però hekk għal min jixtieq anke jressaq xi ħsieb jew xi kelma jew xi frażi li tkun laqtitu, xi talba ta' tifħir jew ringrazzjament, dan tistgħu tagħmluh billi tibagħtu il-messaġġ minn issa stess fuq in-numru 79-1023 Inħeġġitkom biex ma tħallux għall-aħħar ħalli jekk inleħqu naqrawhom kollha u anke nkunu nistgħu is-Sister Teresa tirrispondikom ukoll. Ekku għeż is-semmija nirringrazzjak Romina, nsejjaħ lis-semmijak biex ninġabru ħalli ngħidu talba lill-Ispiritu Santu hekk fil-bidu ta' din il-lezzju divina tagħna tal-lum. Ejja Spiritu Qaddis, umlini bil-qawwa tal-preżenza tiegħek. L-istess kif narajt il-50 int kont imlejt lill-ewwel insara. Ejni nitbattal minn dak kollu li hemm ġewwa fija, mill-pjanijiet u l-proġetti kollha li nagħmel għalija nnifsi u għall-oħrajn għax bekk biss inkun nista' nilqa' aħjar il-kelma li se tagħtini. Dawwalli moħħi biex nifhem il-messaġġ li għandek għalija u kebbis li qalbi biex inwettqu f'ħajti u f'dik taħuti. Dan għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Grazzi Romina, ekku u nsejjaħ lis-semmija hekk u ngħidilhom li Ġesu jinsab preżenti hawn illum għal darb'oħra għax jixtieq jiltaqa' miegħi u miegħek jerġa'. U jixtieq ikompli jagħmel enfasi u jara xi jridna nitgħallmu biex aħna nibqgħu verament ħbieb fidili tiegħu. U biex dan jirnexxielna rridu nitwaħdu iżjed bisħieħ miegħu. Għamilna x'għamilna, gerfixna kemm gerfixna f'ħajjitna ma jimpurtax. Bħali tafu intom li l-mulej tagħna Ġesu Kristu jista' jerġa' jagħtina lura l-innoċenza ukoll jekk għandna il-kallu ta' dnub. Ġesu Kristu ġie sabiex lilna li fil-ġen tagħna forsi tlifna dan il-kuntatt hekk veru ma' Alla. Jerġa' jagħmilna ġodda għal kollox, mhux isewwi l-ħsara li saret ta', imma joħloq minna bniedma ġdida. Itina natura ġdida, jerġa' jwellidna u possibbli is-semmija tgħix mod ieħor u possibbli tibqa' friska fil-mulej, tibqa' żagħżugħa anki jekk is-snin jgħaddu minn fuqek. Jekk wieħed jaraf kif Ġesu Kristu rnexxielu jirkupralu s-safa ta' qalbu, bil-fors jidħol f'ċerta intimità, f'ċerta ġibda qaddisa għal dan li mgħallem twajjeb tagħna. Jekk tiftakru d-darba l-oħra, semmejna t-tixbija sabiħa tad-dilja, il-frijaj, il-frott biex naraw aħna fejn nidħlu. Jekk ma nibqgħux f'dan Ġesu le, fera li tinqata minn miegħu ma tistax tibqa' tieħu minn dak li hu tiegħu għalilna dan huwa stess. Hija tixbija verament biħsieb, sabiħ u qaddis li l-mulej irid illum ikompli jara x'se jgħallimna minnha. Id-darba l-oħra rajna s-silta mill-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 15 versi 1-10. Ekku nixtieq nisimgħu li Romina terġa' tfakkarna din is-silta. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena d-dilja vera u missieri l-bidwi. Kull ferra fija li ma tagħmilx frott u jneħħiha. U kull waħda li tagħmel il-frott inaddafha biex tagħmel frott aktar.
Lid-dixxipli tiegħu qalhom: Intom ġandaf minħabba fil-kelma li għedtilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-ferra ma tistax tagħmel frott minna nifisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja intom il-frjaj. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn. Min ma jibqax fija jintrema barra bħal ferra u jinxef. Imbagħad frjaj bħal dawn jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u dan ikun mogħti lilkom. Din hi l-glorja tal-Missier, li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jien. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Dan id-diskors qawwi fl-Evanġelu ta' Ġwanni ipinġi stampa ħajja tar-relazzjoni li Ġesu Kristu kellu mal-Missier u ma' dawk li kienu jimxu warah nies bħali u bħalek. Illum eżis semmija Ġesu jitkellem fuq innifsu bħala id-dilja vera. 3 karattri joħorġu bil-qawwa: Ġesu, id-dilja, il-Missier jew il-bidwi u d-dixxipli jew il-frjaj tad-dilja. Il-Missier jieħu ħsieb id-dilja u jiżbor il-frjaj biex jinkoraġġiha tikber b'saħħitha u tagħmel ħafna frott. Il-frjaj li ma jagħmlux frott jinqatgħu jintremew. Lura l-frjaj kif jibqgħu maqudin mad-dilja? Ġesu joffri din l-idea. Min jibqa' fija u jiena fih, kliemi jibqa' fikom. Aħna eżis semmija. Iridu ngħixu bħal Ġesu u fuq kollox naċċettaw it-tindif u ż-żabbra li jsiru permezz tat-tagħlim li hu jwettaq f'ħajjitna. Iridu nitilqu lilna infusna kompletament biex nagħmlu ir-rieda ta' Alla li jħobbna immensament u ħajjitna tagħmel frott żgur li joġob lilu. Kemm hu sabiħ hekk li kultant tmur tintefa' ma' ġenbu għal ftit ħin u toqgħod taħseb fuq xi tfisser għalik li tibqa' f'Ġesu. Li taħseb ukoll kif kliemu jista' jibqa' fik. Titkellem miegħu u tgħidlu kif tħossok meta Alla jikkoreġik jew jiżbrok. Tiddejjaqx ma' ġenbu, ftakar kemm Alla jħobbok. Għejdlu wkoll kemm jgħinek il-ħsieb li jiż-żabbra tipproduċi fik iktar frott. Iva Ġesu ma jiddejjaqx jirrepetilna li huwa l-bidwi li jnaddaf id-dilja li diġà tagħmel frott sabiex tagħmel aktar frott. Din hija spjegazzjoni eżis semmija tal-misteru li qegħdin niċċelebraw taf dan iż-żmien il-għid, il-qawmien glorjuż tal-mulej li hu l-istess misteru li ngħixu jiena u int permezz tal-magħmudija tagħna. Ma ninsewx li fil-magħmudija dan Ġesu li mallem twajjeb tagħna ilaqqamna fih bħalma l-fera titlaqqam ġo zokk u tibda tgħix bil-ħajja tat-zokk. Fil-magħmudija jien u int nibdew ngħixu il-ħajja tal-grazzja. Ma nistgħux nagħmlu frott le jekk ma nibqgħux marbutin ma' dan it-zokk qaddis li huwa Ġesu tagħna li jisejħilna kontinwament ħbib tiegħi. U jrid ikompli jitħabbeb magħna u jallimna. Huwa Ġesu li minnu jien u int nirċievu is-saħħa tagħna lkoll. Mingħajr dan il-mulej għażiż eżis semmija ma nistgħu nagħmlu xejn nifhmuha. Ma nafx kemm aħna konvinti minn dan, iżda jeħtieġ li nifhmu li l-mulej huwa dak li jitfa' fina il-ħajja. Huwa dal-mulej qaddis li miegħu nistgħu lkoll kemm aħna nifhmu x'inhi r-rieda tiegħu fil-ħajja tagħna. Huwa dal-mulej qaddis iva li jogħġbu jgħidilna insejħilkom ħbieb li permezz tal-magħmudija u tas-sagramenti inaddafna sabiex nagħtu aktar frott, sabiex ngħixu ħajjitna fit-tama, sabiex ngħixu u nagħtu xhieda permezz tal-istess ħajja tagħna ta' dak li nemmnu fih. L-uniku mod li nkunu dixxipli insara ta' veru
U jekk tassew nitolbu lill-Missier u dan żgur jagħtina il-frott meħtieġ. Jien mill-ewwel nixtieq hekk insaqsi kemm aħna marbutin sew mat-zok li huwa Kristu, kemm jien marbuta sew. Kemm tassew qed nixrob mill-eruq ta' dan it-zok li jwassal il-ħajja lil frijaj tad-dilja xi ġimielux. Kemm qed nagħtu każ fuq kollox tal-periklu kbir li t-zokk jinqataw jinxef mingħajr ħajja. Il-kliem ta' Ġesu ma jħalli spazju għall-ebda kompromess. Mingħajru il-frott mhux biss jonqos is-semmija iżda jisparixxi. Ma nwebsux rasna mill-istedina ta' dan Ġesu. Għax ftajjar nagħmlu mingħajru is-semmija. Isimgħu din l-istorja tgħidilna x'jiġri meta ma nibqgħux marbutin mat-zokk li hu Kristu. Żagħżugħ ħaqar ħafna lill-missieru bl-imġiba jibsa tiegħu. Wara li ħabtu kemm felaħ telaq minn daru u dbijat minnu. Il-missier kitiblu qallu li rrid jaħfillu u jerġa' jilqgħu f'daru kif propju jagħmel il-missier tagħna tas-sema. Ma dak iż-żagħżugħ ma ried jisma' b'xejn, ara inqata' mid-dilja. Għadda żmien u meta wasal biex imut il-missier qal lil ta' madwaru: l-akbar weġa li tani jibni f'qalbi kienet mhux meta ħaqarni bemilu, imma meta sejjaħtlu biex naħfirlu u ma rridx jiġi. U dan hu wkoll li jgħid Ġesu tagħna għal midneb li bi bruda l-aktar kera jibqa' jsod widnejh għas-sejħat li jagħmillu u ma jagħtix widen għall-istedina li jwasstallu sikwiet biex jietu u jibda jgħix tajjeb. L-imġiba tal-ħażin li jwebbes qalbu fil-ħażen ma jifhimha ħadd. Fejn qatt tinstama' wieħed bil-ġuħ. Titolbu bil-ħnina biex titimgħu u jgħidlek li ma jridx. Jew lil bniedem marid taqla qalbek titolbu biex tfejqu u jgħidlek jien ma rridx infieq. Il-bniedem sewa hekk jagħmel. Dan Ġesu bil-ħlewwa kollha jrid ifejjaqna mill-ar marda, mid-difetti tagħna. Irid itina l-grazzi kollha li mingħajrhom imkien ma nistgħu naslu. U aħna kultant boloħ li aħna is-semmija nirrifjutaw. Għall-leħen qarrieq tad-dinja kollu għerq u fruwat niftħu widnejna beraħ. Imma għall-leħen ta' dan Kristu il-maħbub tagħna nibqgħu nżommu ibes isna aħna se nagħtu xi ħaġa lill-Alla u mhux Alla lilna. Kelma waħda int li qed tismani. Jekk trid tkun fera maqtuwa mit-zokk, ħadd mhux idek, imma mbagħad tlumx lill-bidwi, lill-mulej li dik il-fera jarmija fin-nar xi jrida. Ifera nixfa, fera bla frott. Dan iż-żagħżugħ ċar li kien fera nixfa, fera bla frott. Kif inti pretendi li Ġesu jibqa' jgħinek, jibqa' jmexxik, iwieżnek, jikkurak, jibqa' l-ħellis tiegħek minkejja li inti fera maqtuwa? Ma kif jista' jkun? Jekk int li l-Kristu qed tgħidlu tindaħallix, jien nagħmel dak li rrid u mhux dak li trid int. Kristu jħallik tgerfex waħdek dak il-libertà, imma mbagħad tuħħalx fih jekk issir fera nixfa. Jekk ħajtek trid tagħmel minna diżordni, merbħa bik. Jekk tippreferi tkun fera maqtuwa mit-zokk biex tħossok iżjed liberu libera, merbħa bik ukoll. Imma tinsiex dak li qallek Ġesu. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrama barra bħal fera u jinxef. Mbagħad frijaj bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar. It-tweġiba tiegħek għal dan li qed jgħalmek il-mulej Ġesu illum
tista' tkun irresponsabbli, immatura, imbeċilli u infantili. Trid tiddeċiedi u tiftakar li kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nnifisha jekk ma tibqax fid-dilja hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija kemm jixtieq iddaħħalilna f'moħħna din il-Mulej Ġesu. Għażla waħda għandek. Jew tikkoreġi ħajtek kif bil-ħlewwa qed iwissik li mgħallem Ġesu illum, jew tagħmel minn ħajtek diżordni sħiħa. Il-Mulej semmija. Minkejja d-difetti tagħna irridna nkunu dixxipli ħajjin li jagħtu il-frott. Wa ħafna importanti allura hawnhekk li nifhmu semmija l-impenn tal-mamudija li rridu ngħixu kuljum, li rridu mmewtu fina kuljum kull sens ta' għejra u ambizzjonijiet biex jideru mhux aħna fl-emil tagħna. Kif tenni San Ġwan fuq kollox, għandna nħobbu mhux bil-paroli u bit-paċpiċ, iżda bl-emil tagħna. Dak iż-żagħżugħ l-emil tiegħu ma kienx emil ta' xhieda. Hemm bżonn neħel li kull wieħed u waħda minna illum imur jintasab quddiem dan Ġesu, quddiem din id-dilja ħajja u jagħmel daqsxejn ta' dialogu, eżami fl-istess ħin tal-kuxjenza dwar l-emejjel li qed twettaq u tara jixbħux l-emejjel li dejjem wettaq u għadu jwettaq li mgħallem tagħna Ġesu din id-dilja ħajja. Iddiskutu miegħu u nitolbu jenni biex nibqa' fera imħadna miegħu. Is-silta li fuq qegħdin nirriflettu semmilna din is-sentenza. Itolbu kull ma tridu u jkun moti lilkom. Se tagħmel ħi int li qed tismani. Iddaf titlob inti. Iddialoga. Ejja wara sa stess jiddialogaw flimkien miegħu ngħidulu Mulej, nixtieq iva li inżomm u nibqa' dejjem maquda miegħek. Nitolbok tgħin id-djufija tiegħi. Ħanaraf nikber u nagħmel il-frott bħala nisranija vera tiegħek. Ġesu meta qal din it-tiġbija beda jinkoraġġixxi dak il-ħin lill-apostli lejali tiegħu dak li qed jgħidilhom. Irrakkuntalhom din it-tiġbija biex jimmotivhom. U riedna llum nerġgħu nagħmlu din il-lezzjo divina tagħna fuq din it-tiġbija sabiħa biex din id-darba jimmotiva lili u lilek. Ejjew inħarsu lejn din is-silta evanġelika u nippruvaw ninżlu ftit iktar fit-tifsira sħiħa tagħha u se jerġa' jtenni. Jiena d-dilja vera. U missier il-bidwi din it-tixbija ta' Ġesu isimili għal dak li ntqal sekli qabel dwar il-ġens ta' Iżrael li kien imsejjaħ id-dilja. Nirriflettu nkomplu sewwa. Din is-silta għax fiha verament tagħlim siewi għalik u għalija. Mela dan Ġesu il-Qaddistana qal li hu id-dilja li missieru ilu jikkoltiva minn mindu dilku bl-Ispiritu Qaddis tiegħu. Ma Ġesu juri li d-dilja ma tissimbolizzax lilu biss billi jgħid kull fera fija li ma tagħtix frott missieri ineħħiha u kull waħda li tagħti l-frott. X'tagħmel? Inaddafa. Għaliex? Biex tagħti iktar frott. Xi kwalità ta' fera jien kemm hemm bżonn nistaqsuha din is-semmija. Qed nagħmel xejn frott. Għalma l-fera ma tistax tagħti l-frott minnha nfisha jekk ma tibqax fid-dilja f'dan Ġesu bl-istess mod lanqas intom qed jgħidilna Ġesu
preżenti fostna, ma tagħtu frott jekk ma tibqgħux f'unjoni miegħi. Hemm importanti eżis semmija li nkunu unjoni faqda ma' Ġesu f'kull ċirkostanza tal-ħajja, sabiħa jew qarsa, hi x'inhi. Ġesu, meta kien qed jgħidilhom din it-tixbiha, kien veru ftit żmien qabel ma ribati għalina ta' kien qed fl-istess ħin jiftaħ qalbu magħhom. Kif jixtieq propju jagħmel magħna anki llum. Ejjew semmija nifqu ftit għal pawsa mużikali verament sabiħa ġġib it-titlu Take my hand, precious Lord. Aqbad li jidi fidejk mulej, ipproteġini, se jirrepetija spiss. Take my hand, precious Lord, lead me on. Let me stand, I'm tired, I'm weak. Kemm il-darbu ġveru. Nkunu għajjina imnikta. Imma jekk dan il-mulej jieħu jdejna fideħ, jagħmlilna kuraġġ, ħalli nibqgħu mexjin ferħana miegħu. Bih fidejna, żgur li ħadtu xejn u se jqaċċatna minn miegħu. Nisimgħu is-silta. Take my hand, precious Lord. When my way groweth drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my work is all done and my race here is run, let me see by the light thou hast shone that fair city so bright where the Lamb is the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I'm weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. Inkomplu ekku namlu l-lezzjo divina tagħna żissemmija dwar din is-silta verament ta' importanza għal ħajjitna dan Ġesu tagħna ma ħallina nieqsa minn xejn. Isimgħu xwiegħat lil dawk id-dixxipli lejali tiegħu, wedhom li wara li jitlaq u se jibgħat ajutant. Min hu dan l-ajutant? U l-Ispirtu Qaddiż. Tiftakru 51 jum wara li Ġesu telaq, meta l-apostli u oħrajn irċevew dan l-Ispirtu, huma saru verament frijaj tad-dilja u l-frijaj kollha għal Ġesu sa jkollhom iċ-ċans li jibqgħu f'unjoni miegħi. U aħna meta nibqgħu f'unjoni miegħu x'se nwettqu issa? U Ġesu jispjegalek. Nagħmlu attenzjoni eżissemmija x'se jgħid. Min jibqa' f'unjoni miegħi u jien f'unjoni miegħu jagħti kwantità ta' frott. Dawn il-frijaj, is-segwaċi lejali tiegħu, tinsewx illum qed jgħid għalina. Għandhom jagħtu
ħafna frott. Kif? Billi nimitaw il-kwalitajiet ta' dan Ġesu qaddis preżenti fostna. U li huma l-kwalitajiet li kien juża Ġesu id-dilja vera. U xirridu nikkupjaw minn għandu eżis semmija. Rridu nikkupjaw emilu, emejjel, ta' mħabba, lewwa, manswetudni, sottomissjoni, rassenjazzjoni, paċi, fere, tranquillità, modrija b'mod speċjali. Bil-qawwa tal-Ispiritu jirnexxielna iva biex bekk ħajjitna tagħmel verament qabża ta' kwalità fil-ħajja nisranija tagħna u hekk mimlijin bih inxandru fost kulħadd din is-saltna sabiħa ta' Alla. Hekk preċiż qed jitlob minna dalli mallem qaddis, din id-dilja qaddisa li joġoba tgħidilna spiss, ħabib, ħabiba tiegħi. Ma naqtawx qalbna ta' il-missier jindokra kull fera li tagħmel il-frott, tibżawx, jieħu ħsieba, jiżborna u jnaddafna biex il-frott jitkattar. Jaqta barra però kif qalinna kull fera li ma tagħmilx frott. Huwa Ġesu id-dilja li jagħti l-ħajja, iżda hu l-missier li jindokra biex ikabbar u jiddeċiedi biex jaqta barra l-frjaj mejta mhux kapaċi jagħtu l-frott. Jien u int, jekk ninaqdu ma' Kristu, nieħdu sem fil-ħajja awtentika, dik il-ħajja li ġejja minn Alla. U dan is-sem jixprunana biex ngħixu fid-dawl tal-ħajja ġdida mogħtija mill-mulej. Hemm mument fis-silta li qed nirriflettu meta l-mulej qal: intom ġandaf minħabba l-kelma li għattilkom. Iva, wara li Ġesu jistqar minnu li hu id-dilja vera u wara li spjega minnu l-missier jindirizza direttament lid-dixxipli. Però issa tinsewx qed jindirizza lilna. Qallhom li huma ġa indaf minħabba l-kelma li qallhom. Mela madwar il-mejda fis-smieħ tal-kelma tiegħu id-dixxipli huma frjaj li jagħmlu l-frott, maqudin f'intimità mal-mibgħut tal-missier. Min hu dal-mibgħut tal-missier? Huwa Ġesu li jansabaw fostna. Iva fis-smieħ tal-kelma tiegħu kienu qed jinżabbru u jitnatfu. U jien u int jekk bħalissa għandna widnejna miftuħa beraħ biex tisma' u twettaq għal dak l-importanti u twettaq f'ħajjita din il-kelma talla li qed tiġi proklamata bħalissa maqudin f'intimità ma' dan Ġesu, aħna ġa bħalissa qed nagħmlu l-frott. Qed ninżabbru, qed nindafu. Ġesu kien diġà qalilhom qabel li kienu ndaf, issa jtenni li huma iżjed indaf minħabba l-kelma li qedtilkom. X'inhi l-kelma li qallhom? Fenna nirrepetu, jiena d-dilja, missier il-bidwi u intom magħmula ndaf bis-saħħa tal-kelma tiegħi. Jien bis-saħħa tal-kelma tiegħu qed nindaf jekk qed nagħti però każ veru tal-kelma u mhux minn widna tidħol u mill-oħra toħroġ. Permezz hekk iva nistgħu nkunu frjaj li nagħmlu l-frott. Dan iseħħ billi nibqaw fih eżis semja u li hu l-espressjoni sħiħa tar-rieda ta' Alla għalina l-bnedmin. Nifhmu aħi li l-għaqda ma' Ġesu titlob impenn kontinwu. Mhijiex biss kwistjoni li temmen fih ta' trid temmen u taħdem biex tibqa' fih. Ġuda u Pietru fil-kuntrast tar-rakkont tal-passjoni isiru xempji ta' dak li jista' jiġri meta d-dixxiplu ma jibqax fl-imgħallem. Irridu nikkultivaw l-għaqda miegħu. Jastedina lilna biex nidħlu f'avventura tal-għaqda miegħu. Għaqda semmija li tista' ssir possibbli bil-qawwa tal-mewt u l-qawmin tiegħu
li għadna kif iċċelebrajna u għadna niċċelebraw, għaqda li hija mibnija fuq il-fedeltà dejjima tiegħu meta qalilna u jiena nibqa' fikom. L-intimità progressiva mal-mulej għandha l-fedeltà tiegħu bħala għajn waħdanija. Il-fedeltà tad-doni ta' Alla fi Kristu issir ankra għal min jitlaqqam fil-ħajja il-ġdida. B'hekk biss id-dixxiplu għandu garanzija ta' frott u frott bil-kotra. Tinsewx mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Laqda ma dan il-mulej semmija tipproduċi il-frott. Dak li qed jgħid Ġesu huwa eku ta' dak li huwa stess jgħid fuq il-għaqda tiegħu mal-missier. Jien ma nista' nagħmel xejn minn rajja għal darba. Għax jien ma nfittix ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' minn batni. Jien u int mingħajr l-għaqda ma' Ġesu ma nagħmlu xejn, miegħu nagħmlu ħafna frott u frott bnin, speċjalment il-frott tal-imħabba, imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu, is-sinjal dan li bih niġu magħrufa bħala veri disċipli ta' dan Ġesu, il-Qaddis tagħna. Maqudin b'mod vitali mad-dilja vera aħna narfu li dak kollu li nagħmlu issa għandu valur veru dejjemi. Nsibu l-ħlas tiegħu in-naħa l-oħra. Però in-nuqqas ta' għaqda mal-mulej twassal għan-nixfa u għal-mewt. Eżis semmija. Il-mulej Ġesu f'din is-silta saħaq fuq in-neċessità li wieħed jibqa' fil-kelma tiegħu. Għax maqut mal-kelma tiegħu, mar-rieda tiegħu, mal-imħabba tiegħu in-nisrani jagħmel il-frott li qed jitlob minna. Maqut ma' Kristu fl-imħabba u l-obbedjenza, in-nisrani veru ma jibżax għax jaf li kull talba msejsa fuq ir-rieda ta' Alla hija żgur mismuha. Isimgħu eżis semmija din is-sentenza komoventi ħirġa minn fom Ġesu tagħna għalik. Kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtek jiena. Ibqa' fl-imħabba tiegħi. Li tibqa' fil-mulej jifisser tibqa' f'imħabtu bħalma hu stess baqa' matul ħajtu fl-imħabba ta' missieru. Ġesu illum eżis semmija jistieden lili u lilek biex nibqgħu fir-realtà tremenda tal-imħabba li għandu għalina. Jistedinna nifirħu f'imħabtu, ngħixu fid-dawl ta' din l-imħabba sal-aħħar. U l-mod ta' kif wieħed jibqa' fl-imħabba tiegħu hija mfissra din is-sentenza. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom iva tibqgħu f'imħabti kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabtu. Eżis semmija, jien u int mistiedna nikkultivaw relazzjoni ma' Ġesu fuq il-mudell tar-relazzjoni li Ġesu kontinwament kellu mal-missier. Jekk nagħmlu hekk, dan il-ferħ tagħna ikun verament sħiħ u għal-ferħ li baqa' ħaj f'Ġesu anki fis-sija drammatika tas-sagrifiċċju meta naxxarnieh mas-salib. U għal-ferħ ta' min jirċievi l-ħajja bil-kotra mill-lajn tal-ħajja u għal-ferħ li min natura tiegħu jixteret fuq l-oħrajn. U għal-ferħ ta' żminijiet il-fidwa, ferħ li jwellet is-sliem, dak is-sliem moti minn dan il-mulej li mallem għad-distana. Imdawlin, minn dan il-Vanġelu jien u int irridu nqisu lil Ġesu bħala id-dilja qaddisa li magħha rridu nibqgħu maqudin bisħieħ. Induru eżis semmija lejn Alla l-missieru ngħidulu inroddulek ħajra d-dilja qaddisa li inti wrejtna permezz ta' Ġesu għaddej qaddis tiegħek. Bedna milli nkunu frija ħżina li moħħna biss mill-frott ta' din id-dinja. Indukrana int, missier qaddis, enna naħdmu biex nakkwistaw l-ikbar rigal,
X'inhu dan l-ikbar rigal? Li ngħix fi Kristu faqda li tisboq kull immaġinazzjoni. Ekku, ma Santu Wistin ukoll nixtieq intennulu. Int ħlaqtna lejk mulej u qalbna ma tistrieħx jekk mhux fik. Sa niftħu issa l-linja ta' telefon nifakarkom fin-numru li huwa 2145321453106. Nitolbukom hekk iżommu mas-suġġett li kelmitna dwaru Sister Teresa. Kif kollek tistgħu tkomplu tibgħatu l-messaġġi fuq 79791023, il-linja tat telefon hija miftuħa. Li għanna l-ewwel telefonata. Hello, Radio Maria. Hello, Romina. Romina u Sister Hello, Teresa. May. Hi, May, nilqawk magħna. Oh, jimma taġġin ċempe, imma ma taddix minuta li mux minn kamra l-oħra għandu wieħed kull wieħed. Roset. Aw, U jina Sister. fejn nitkellem. Mela jinsanal, ndaqs kem tal-mu intu? Ma tarax, kulħadd għandu l-esperjenza tiegħu, ħadd ieħor jitgħallem mill-esperjenza ta' ħadd Tal ieħor. nixtieq narakom. Aw, Sister Teresa, ta' tista' saqsija Nselmila bil-qalb mela. Jaħħa, Inti wkoll tajdila proset u proset taċċew. Eccellenti. nirringrazzjaw lil mulej dejjem u kull min Itlob għalija hija xmet li r-raġel siċċurilu bil-qalb kollha u sabiħa. ninsab ta' waħdi. Bil-qalb kollha. M'intix waħdek Please, ta' per karità mlalla tkellimni. M'intix waħdek ta' però. M'intix x'is kien jismu r-raġel? Edward, Isma' Edward qiegħed mal-mulej wana. u waqt li għandek lil mulej għandek lil Edward, għandek mit-telf Eka, raġun. veru, veru. U x'vera? Imma dik nistipraħek waħdek ekta. Mit-telf raġun għandek. Kifra? Tibżax. Għanzi marsa xinkelmek minnaw. Tibżax. Imma aħna qegħdin fil-kju aħna wkoll u ġurnata nintaqgħu mal-mulej, ma' Edward u ma' daw kollha li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi. Iva, binti. Ninsa Iva, ivi. ħanaddu għal telefonat oħra Mejta. nitlob inżommok f'moħħi u f'talbi ta' Karita. All right, sabiħa. God bless. Nirringrazzjawk, May. Nirringrazzjawk, May. Grazie, nirringrazzjawk. Romina, intu Grazzi kol. lilek qalbi. Hello, Radio Maria. Hello, nselmilkom il-paċi ma'kom. Nselmulek. Bijak ukoll. Ringrazzjaw l-sister u sister. Sister Teresa. Sister, ringrazzjaw ħafna ta' dan it-talim sabiħ. Nirringrazzja lilkom. Jina najt, jaħasra, traskuraġni, u d-disa għanna kemm rridu, kemm għaw minn jikbi biex mur u d-disa. Minn kun msife f'dik il-bot kollu li kollu jew forsi għasem qrib u d-distijaw. U aħna hawnhekk f'kull kantuniera ssib knisja rara u tqarbina kieku nafu kemm mittina saħħa u enerġija, kieku żgur li ma nfallu qatt. Jiena l-grazzja tal-ħanin Alla kont inqum nagħmilhom il-lanċ, anki llum pereżempju, xorta naħseb u nipprepara, imma dik il-qoddisa qatt irid inkun vera marida ma niflaħx naxfa rasi biex infallijaw dik it-tqarbina. Kieku nafu l-importanza li fija l-qoddisa u t-tqarbina kieku żgur ħuti ma nfalluhiex. Inlaħqu ma kollox, għandna ħin għal kollox, però qoddisa kultant għaw ħafna nies traskuraġni ħalluha. Kemm importanti nitolbu għallu lidna, nitolbu għad-dinja, nitolbu għal dan il-faqar li għaw fid-dinja, għad-batijiet li għaddejjim minnhom. Alla biss jaf id-batija li għaw fid-dinja. U aħna kun isna moħħna mistrieħ, moħħna fid-dar, jiena bħalissa vera qed nagħmel aspirin clean u nitpaxxa ngħidlu Ġesu. Id-dar ukoll tisbih ħaħseb ir-ruħ tagħna meta natfuha. Kemm tkun nadifa, kemm sabiħa. Għandna bżonn u tingħatu każ il-kelma tas-saċerdoti. Nillingrazzjaw l-Alla ħafna li għandna dawn is-saċerdoti kollok id-dnubiet inaħħuhomlok, Alla jaħfirhomna. Xi rridu iżjed fil-ħajja. Maħniex qed ngħidu tixxalax toħroġ, tikolx, tmur barra tikol. Ejjew imma nħarsu lejn din il-ġmiel li Alla ħalqilna, baħar, sema, art, kwiekeb.
Ħana konkludi, Sinjura, taħalli naddu għal ma'kom u jalla l-mulej jiftaħ l-imħuħ ta' dawn li jumma maluqin u nitkelmu fuq dawk l-embrejuna u tarbija. Ejjew nifprezzawa, ejjew nożuwa. Il-paċi ma'kom. Il-paċi miegħek. Nirringrazzjaw ekku lil din is-semmija li tatna dan il-messaġġ ekku huwa veru li aħna meta natu każ dak li jgħidilna l-mulej u nafu li ħallinna kollox settled u jekk jiena nattendi u nisma' l-kelma tiegħu kuljum bħalma jiena insostni lill-ġisem tiegħi veru għandi bżonn insostni lir-ruħi mhux darba nartaħat. Jekk jiena għandi ċans jiena ekku nersaq lejn dan Ġesu. Hija ħafna importanti fil-ħajja tagħna. Telefonat oħra, hello Radio Marija. Hello, bonġur. Nilqawk magħna. Ringrazzakom ħafna ta' dat-talb li qegħdin tajdunna, tagħmlulna kuraġġ, speċjalment lili li għadni kemm tlift ir-raġel siġi matilu. Ninsab waħdi u meta nisma' lilkom tagħmluli naqra kuraġġ. Jien ħanitlob għalih, u tolbu li għalih. Però jitolbu naqra lija għax għadni ma nistax naċċetta. Edha waħdi għandi tifel miż-żewġ bit-tfal. Ma jistax joqogħdu miegħi l-ħin kollu. Għajnuna minn għand il-ġirien insib, imma irrid l-għajnuna minn Alla jitolb biex itini l-għajnuna. Ikolli l-kuraġġ li niffaċċja ħajti waħdi. Għandek raġun. Għadu kmini wis tibżax bil-mod il-mod ta' Nisma' imnalla tkunu intom. Ingrazzja. Jien qabel ma kontx inċemper, dejjem nisma' r-radju imma issa inħoss għax irid inkompli l-ħajja ta' qabel immur il-Knisja u hekk. Għandek raġun, Issa qed nitħajjar naqra, imma l-bidu nħatta bi kbira. Għandek raġun, u bil-fors, u ġvera. Ħatta bi kbira, mnejdu bambina xħattu li ħasra. Xkien kollu xu għalija u għandek raġun. Ekku. Umbat jiddispeċini wara. Imma kif għadna l-semmija l-oħra ta' Orra, thank you. Aħna qegħdin fil-kju, ġifieri, u hemm ġurnata li aħna u qed igawdi fejn il-mulej. U aħna hemm ġurnata li mhux hopeless case dat liftu għal kollox li sa nintaqgħu f'post f'dar Elena biex imbagħad ingawdu flimkien nerġa'. Imma mnalla tkunu intom. Grazzi lilek, Grazzi ħafna. Grazzi miegħek. Sister għanna telefonat oħra, hello Radio Marija. Hello, bonġu, Bonġu, Romina. U Sister Teresa. Sister Teresa. Sister Teresa tamel program. ħanajdlek, ħafna joqdu jgħidu li aħna nudulaw, il-vari, il-qaddedri, aħna mux il-għawda joddu, il-vari, il-martirju taħħom, għax kolla batew, biex jisiru qaddedri. Amen. Amen. Amen, hi. Mulej miegħek. Mela, min jixtieq iċempel għadna qegħdin nieħdu telefonati fuq 2145321 min jixtieq iċempel u jkellem is-Sister Teresa. Diħlin ħafna messaġġi ta' talb dawna mhux se noqogħdu naqrawhom wieħed però mbagħad aħna fl-aħħar hekk ħanitolbu talba meta nagħlqu din il-lezzo divina u niġbru talb kollu ta' semmija. Ekku jiena nixtieq nagħmel hekk punt hawnhekk dawn il-ħafna li jikdbu u li anke jċemplu. Is-semmija kollha, l-familja kollha tal-Radio Marija minn ma jċempilx jew ma jistax jew jistħi ixini, il-familja kollha tal-Radio Marija hija ekku dejjem f'moħħna u f'talbna, ġifieri kulħadd ikun qed jigwadanja mit-talb li jsir permezz ta' dan ir-radju, mhux għal dawk biss li jċemplu, veru. Għandna telefonata, Sister. Hello Radio Marija. Hello, Sister. Bonġu, nsellim. Nsellim lek, Sister. Doriti jena. Ħadpiċir ħafna nisimak, u dan tajtu tenfasizza u sew għamilt. Għalix ħaġa tal-iskantament kemm ninsew daw l-affarijiet. Kemm huma importanti Ġesu kien jispjega ħafna sempliċi. it-sok it-sok ma' s-sġra, il-fera ma' s-sġra. Għax kemm waħlu kien iġib dejjem, skont in-nies li kellu quddiemu, kien ikollu ħafna anke meta jġib tan-naċ u meta aħna nifhmuhom ukoll Żgur għax huma faċli ħafna. U jiena nara sister għandna fertilizzant tajjeb ħafna. Għandna l-Ewkaristija, sister. Oh, dak il-fertilizer minn ma jieħdux.
m'għandux ħajja fih. Iva, preċiż. Veru. Kif semmiet is-semmija xi semmija oħra li ċemplet veru. Huwa l-ħobb suqal minn Il-ħobb sal-ħajja u min jinqata minn miegħu ma jistax jagħmel il-frott. Mhux fit-tul il għaliex ix-xitan jinduna li inti vojta. Jew inti vojt. Għaliex l-Ewkaristija tagħtik ħafna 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 grazzi. Issaħħaħ ir-ruħ, issaħħaħ il-ġisem. U tagħmilna attenti biex ma nonqsux la lejl imħabba u laqas lejl il-karità. Allura inti awtomatikament ħat tagħmel il-frott għax dak min jarak. Se jikkupjaku min irid, għax ma tkunx tridu. All right, jien ringrazzjak ta' telefonata tiegħek. Jien pjaċir ħafna nisimak u kompli sister għax qed tallimna ħafna. U tinsinix fit-talb, please, tinsinix fit-talb. Għax għandna bżonn ħafna talb aħna wkoll. Grazzi, sister. Grazie. Nieħdu l-aħħar telefonata, mbagħad għandna messaġġ, sister. Hello, Radio Maria. Hello, Radio Maria, please. Yes. Għadni kombinazzjoni kemm dilok taħt ir-radio qed nisma' l-sister u li kom titkellmu. Mela jiena ħanibdek dalodu mort nisma' l-qudiesa. Insomma wara tlu Ġesu, għatlu jiena llum ma rrid xejn għax illum jiena għal żmieni. Għatlu Ġesu, jien ma nippretendi xejn. Naħseb sister Teresa. Iva, happy birthday. Naħseb li tafni. Nimmur il-liġinin. Insomma, għatlu Ġesu, għatlu jiena ma rrid xejn. Għatlu ma rrid rigali, ma rrid xejn. Għalix li sbaħ rigal, inti diġa tajtuli. Għajmek dal-għodu. Il-rigal li inti tajtni, dak ma jintem xejn. Il-rigali l-oħra jiġu jimorru. Għatlu, grazzi Ġesu. Għatlu s qed naraf minn inti. Nina, all right, Nina, nintaqaw il-lejla, Nina. Iva, għatlu ma rrid xejn. Ma kulħadd stakar fija wkoll ta' imma dak huwa għalija li sbaħ rigal. Li dak ma jintem qatt. Ekku, lejla nkantawilek. Żomni dejjem ribtijak u ħallini qatt nibbiet minnek. Ħalli forsi illum jew ħafna ġitnina, ekku. It-will be my turn, niġi ingawdik għal-glorja. U ħadpeċir ħafna li ħaqtef ftit sister ukoll. U nirringrazzja lilek u r-Romina. Grazzi lilek u ngħidulek happy birthday. U nerġa' nċabx publik waħda l-lejla ta' meta nintaqgħu. God bless you. Inkomplu b'dan il-messaġġ isserru nagħlqu bil-mod għax qed jarfas il-ħin. Grazzi veru li jekk ninqataw minn Alla l-missier ma nistgħu nagħmlu xejn. Grazzi sister tal-kelma li tajtna dejjem ħajja. Nixtieq li żommu fit-talb tagħkom mod speċjali l-uliedi biex jersqu lejn il-qalb u l-imħabba ta' bil-qalb kollha jien nirringrazzjak ekku tal-messaġġ tiegħek u tal-komplament. Aħna kollha nippruvaw nagħmlu l-ħila tagħna. Tinsewx li aħna nkunu biss microphone. Il-kelma tkun ta' Alla. Romina ilaw minn filgħodu għamlet ħafna ġita smajta ftit fil-bidu. Hija il-mikrofon tal-mulej, dak li tkun qed tgħid mhux dak li nkun qed ngħid jien u kull wieħed waħda li jitkellmu minn hawn ikun il-mulej. Linna qed jużana biss bħala mikrofon. Nirringrazzjawkom dejjem. Ekku. Infakru daqsxejn fuq il-meta jiġi repetut il-programm sister u mbagħad nagħlqu bit-talba. Iva mela le il-programm meħu jiġi mtenni is-sibt fil-5:30 ta' filgħodu. U tajjeb issa ninġabru hekk biex nisimgħu lil Romina twassilna talba verament sabiħa li tingħat fit-tmiem ta' kull lezzjo divina. Talba fit-tmiem il-lezzjo divina. Inrodlok ħarm mulej Ġesu tal-kelma tiegħek li mhux biss tajta lid-dixxipli 2000 sena ilu, imma li llum ukoll tajta anke lili. Għatini l-ispirtu qaddis tiegħek sabiex bil-qawwa tiegħu ngħix kuljum fid-dawl tagħha u sabiex bimħabba nwassala lill-oħrajn. Dan itolbulek bl-interċessjoni ta' ommok u Ommi Marija li kienet l-ewwel waħda li laqata f'qalba u f'ħajjitha għall-glorja tal-missier li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Amen. Ekku jiena Sister Teresa flimkien ma' Romina insellmulkom u nirringrazzjawkom li kontu magħna għal dan il-programm. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nsellimlek jiena wkoll sister u Grazzi Romina. nawguralek il-komplament ukoll tal-ġurnata. Grazzi lilek.